Il-proposta tal-Prim Ministru Joseph Muscat li għamel sejħa għall-interess ta' żviluppaturi fi proġetti ta' riklamazzjoni tal-art ma tantx ġabet reazzjoni pożittiva mill-ambjentalisti u waqdiet ambjentali. Reklamazzjoni tal-art fisser li jsir bini f'żoni li bħalissa huma meħudin mill-baħar. Tkellimna ma' Martin Gallia De Giovanni, il-Chairman ta' Friends of the Earth Malta, li bl-aktar moċċar għalilna li ma jaqbilx mal-proposta ta' Joseph Muscat. Nitkellmu li qed nużaw l-art għall-iżvilupp. L-ewwel naraw kemm l-ammont arti ta' bini li diġà mhux qed jintuża ġifieri. Ored nifhmu li l-punt li Malta hija fost żgħir speċi u m'hemmx art ħafna, però l-ewwel nagħmlu utilizz tal-art li għandna ħanissa l-ewwel ġifieri mod sensibbli speċi li ma naħsbux li hu biżżejjed ħanissa ġifieri. Anke Vince Attard fisem Nature Trust jinsab imħasseb dwar dan il-proġett. Wieħed irid joqgħod attent li l-ewwel nies issir anke meta ssir land reclamation issir tajba li inti mhux qed tajt ħan nirriklama pereżempju 1,000 kwadru u tispiċċa tagħmel ħsara ta' 3,000 kwadri meta tkun qed titfa'. It-tieni nies irid ikun hemm monitoraġġ tajjeb li dan li qed jintefa' huwa construction waste, mhux pereżempju qed nitfgħu maffarijiet li huma tossiċi fil-baħar li tista' teqret ukoll il-ħajja marittima. F'kummenti li batitilna b'email Estrid Vella fisem flimkien għall-ambjent aħjar qalet li l-awtoritajiet minflok ipoġġu l-ambjent friskju għandhom jistudjaw il-possibilitajiet li jnaqsu b'mod drastiku il-ġenerazzjoni tal-iskart mill-industrija tal-bini. Iżiedet li għandu jsir sforz akbar biex jintlew il-proprjetajiet residenzjali li justmat li jlaħqu għal madwar 75,000. Tkellimna wkoll mal-President tar-Ramblers Association ġewwa Ġus. Our attitude would be one daqsxejn concern biha qabel ma nkunu nafu eżattament se jiġri xata too vague kull ma la nafu l-postijiet, la nafu l-proġetti, kundi huwa biex wieħed jesprimi opinjoni kategorika, aħna weri, we are very wary. Min-naħa tiegħu l-Inġinier Marco Cremona jinsab imħasseb dwar il-lat ekonomiku ta' riklamazzjoni tal-art. Ma naħsibx li għandna l-kwantitajiet ta' materjal biżżejjed biex niġġustifikaw proġetta ta' kid-daqs u tagħmlu within a certain time frame. Fis-sens li rapport meta naf li jagħmlu land reclamation li jagħmlu ħattu u li jitsaħ, jifieri mhux kwestjoni qegħdi jistennew it-terrapin jiġi mill-construction industry. Literalment għamlu excavation bil-goff minn materjal li diġà kellhom, jifieri u li jitsaħ iċċatjawhom biex użaw dak il-materjal biex irriklamaw xi ħaġa tal-art. Hemm problema ta' nuqqas ta' materjal naħseb jien. Sa dan it-tant il-Gazzetta tal-Mument irrappurtat li l-ħatra ta' Michael Farrugia bħala segretarju parlamentari għall-ippjanar għandha rabta ma' din il-ħolma ta' Joseph Muscat, tant li Farrugia kien parti minn delegazzjoni li mexxa Muscat f'Dubai is-sena li għaddiet biex flimkien segwew proġetti ta' riklamazzjoni tal-art.